Fl-aħħar sigħat f'pajjiżna kellna 3 każi ġodda ta' COVID-19 bil-każijiet attivi jinżlu għal 120 kif fiequ 11 persuna oħra. Għal 12 jum konsekuttiv ma kien hemm ebda persuna li tilfet ħajjitha kaġun ta' dan il-virus bil-vittmi tal-COVID f'pajjiżna baqgħu 417. Mill-bidu ta' din il-pandemija f'Malta u f'Għawdex ġew reġistrati total ta' 30,489 każ pożittiv fil-waqt li dawk infejqa jammontaw għal 29,952. Sa tlietana ta' 437,654 tilqima bi kważi 152,581 persuna ħadu żewġ dożi. Fost dawn hemm ukoll iż-żgħażagħ tal-fuq minn 16-il sena li bdew jitlaqmu minn din il-ġimgħa. Fi żvilupp importanti l-Unjoni Ewropea ħabbret li qed tikkunsidra l-possibilità li b'mod gradwali tiftaħ għat-turiżmu minn barra l-Unjoni. Deċiżjoni finali mistennija tittieħed nhar il-ġimgħa. Dan il-pass qed jitqies sinifikanti kif aktar pajjiżi Ewropej qed ikomplu jiftħu jnaqsu restrizzjonijiet wara l-Italja u Ċipru. Issa anki Franza fetħet il-barijiet u ristoranti filwaqt li nfetħu wkoll spazji artistiċi u anki dawk kulturali. Intant fir-Renju Unit il-Prim Ministru Britanniku Boris Johnson tenna li t-tilqima tal-COVID hemm ċans ma tkunx effettiva daqstant kontra il-varjant Indjan u għalhekk mill-ġdid talab għal kawtela u għatenna li xjentisti qed iwasslu tħassib tagħhom dwar dan il-varjant filwaqt li appellaw biex il-miżuri imposti ma jkunux imwarba kompletament.